Is-Servizz tas-Saħħa Pubblika kompla jissaħħaħ bl-ingaġġ ta' 122 infermiera u 14 il-qabla. Mill-infermiera l-ġodda 114 huma żgħażagħ li temmew l-istudji tagħhom b'suċċess u għadhom kif gradwaw. Waqt żjara lil uħud minn dawn l-infermiera l-ġodda fl-Isptar Mater Dei, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn fakkar li l-iżjed riżors importanti għal servizz tas-saħħa eċċellenti huwa dak uman. Dawn l-xieren ta' impjegati ġodda, ta' professjonisti ġodda, ħajpermettulna li nagħtu aktar servizzi li pazjenti tagħna, illi nagħmlu aktar operazzjonijiet, illi naraw aktar pazjenti fis-swali u fl-outpatients tagħna biex bekk il-kura tal-Maltin u Għawċin tibqa' tingħata fuq livell ta' eċċellenza. Il-Ministru għas-Saħħa ħeġġeġ lil dawn il-professjonisti l-ġodda biex ma jiqfux hawn u jkomplu jispeċjalizzaw f'oqsma differenti.